tkun tmiss il-qija taħt riġlek u l-irtuba mal-ħafja saqajk waqt li tmelles in-nieda fid-dina tilqa' s-sema bis-saħħa f'dirajk waqt li tisma' l-monologu siket minn fom ħlejju ta' spejjaħ farfet u tipprova ssib tarf ta' xi fisser it-tbespisa ta' safar fid-dwett ta' sema Martinu il-xom il-konkosbi jiblat l-imxaqqa tarmak maħbajla ta' tewdi ta' sema Martinu u bazzi tal-ħadi ħamrija msalba ġriri biex namtu pajjiż ġdid waqt li tirfes fin-nidja ħamrija qasli xomm il-ġuleb tal-ħarrub u taħt ħarstek sejjieħ simetrija tħoss il-benna fil-sinek id-dub waqt li tħoss il-ktar jaħraq mis-sema jibki u jolfoq u nieżel gelgu m'hemmx li l-ħasta tqajjimna mill-ħolma u l-ħurrieq inbidlu f'ħoton żbur ta' sema Martinu il-xom il-konkosbi jiblat l-imxaqqa tarmak maħbajla ta' tewdi ta' sema Martinu u bazzi tal-ħadi ħamrija msalba ġriri biex namtu pajjiż ġdid ta' sema Martinu il-xom il-konkos l-imxaqqa tarmak maħbajla ta' jiblat l-imxaqqa tarmak u bazzi tal-maħbajla ta' tewdi biex namtu ta' sema Martinu Bla dubju ta' xejn, l-ikbar protagonisti fil-maraton